bas njuri għawkom għal l-ewwel program tat-tieni sensiela ta' Gourmet Challenge. Di darba ħan għamlu xaħġa daqxej differenti. Ħan niltaqgħu ma' total ta' 32 participant. U f'kull program ħan naraw tnejn minnhom isajru u jikkompetu kontra xulxin. Ħan nibdew bl-ewwel fażi tal-kompetizzjoni fejn il-participanti ħajsajrulna l-aħjar platt li jaħsbu li jafu jsajru. Jiġifieri huma diġà għażlu ħames ingredienti prinċipali, aħna xtrajnilhom kollox u ħajsibu kollox ippreparat. Mbagħad ovvjament għandhom aċċess għall-friġġ u għall-cupboard biex ikomplu jżidu mal-ingredienti li diġà għandhom. Fl-aħħar tal-programm jien flimkien mal-ġurja l-oħra ħanduq l-ikel. U sfortunatament wieħed mill-participanti se jiġi eliminat. Il-participant ieħor se jgħaddi għat-tieni fażi. Jien llum edaw flimkien ma' Daniel u Alan. Hello! Welcome back to Gourmet Challenge. Kollha sew. Kif qed fostukom? Daniel, inti kont magħna mill-bidu u inti Alan kont tiġi smuri, sekur. Happy to be back. Issa darba. Ħadkun magħna mill-bidu. Eżatt. Daqshekk part-time. Daqshekk part-time, issa kulħadd full-time magħna. U magħna fl-istudio llum iż-żewġ partiċipanti tal-Gourmet Challenge huma Kurt u Josephine. Welcome to Gourmet Challenge. Kif qed fostukom? Alright. Alright, Josephine. Alright. U int Kurt. Daqshekk eċitat ma. Vera, mistiq. Għal-lista kullħat naqram saddata, duwit t-segħi, s-segħi, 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 Naħdem, għal-basijat fil-ħodu, għal-bank tad-dem, applikat li t-tifla u għallu għattil għal xamilt li għattil għaw da, għattil għu kej, għan l-ċetta għammu, bat naraw minn emmu. Mela nibdew bil naraw xandu fil-kaxxa? Għandi il-baby carrots, li d-deċidejt, li namel il-pjuri bjom, ġifir biddilt il-daċċija r-ċetta, għax propjament kont Kont ħana l-jom u n-servjom eżaħu, pero deċidejt li nbiddel daqxej laffajt biex nkun n-sanati daqxej ktar kullur fil-platt, ġveri ħana prova namel biċċa xoħal daqxej ktar triki biex nkompli komplika laffajt. Mustard, għandi il-mustard u l-asel, għalix għandi bżon nidlek ovvjament l-istilla tal-platt li huma il-French recovery. Ħana prova daqxej xoħal n-trimjom u għek, ġveri. I'm going to go to the next one. Anka minn ma jħobbiex, da waqta x-provajt ovvjament, prova xaħġa qabel ma tagħmilha, da waqta n-nies li ma jħobbux il-lemu qalu li tajba ħafna, ġifieri nemmen li għandi prodott tajja. Mela issa ngħaddu għal Josephine. Josephine, għajdilna x'għandek fil-kaxxa. Għandi l-qanita. Yummy yummy. Żebbuġ, ton ta' żejt, u bżal tal-kulur. Għandna nagħmlok ikel. Jiena naga xi ħaġa Maltija. Salza? Pasta fatta tal-qarniti, somma minn għall-patata tisserviħ bir-ross. U ross molli u żejjena għall-platt bir-ross u salza li tkun għamilt. U bbenzjan il-bieraħ sejjer tal-ox ir-roħ minnu wkoll. Jiġri jiena sejjer ħafna għal kulħadd. Għal fuq ix-xogħol għandi ħbib tiegħi u hekk. Tħall biex nerbaħ, jiġri ma tħallx biex nitlef żgur. Jimman mhux biex nirbaħ, biex nipjaċir magħkom u miegħu ma kelt. Għazin ħagġidat, naħxej kwek. Pero, għansin li nitħol wara l-istov, wara l-kukel, kapaċin sajl. Lesti biex tibdew? Lesti biex nibdew. Mela? 3, 2, 1, u challenge tibda? Issa!
Allora, Kurt, ġiri kontu television qabel? Iwa, ilu xi għata snin issa, ġifieri. Mela ilu. Kemm għandek żmien mela kemm. Kont għandna bi black and white mela. 30 black and white, kważi. Mela, 32. 32, ġifieri. 32, tampare mela. Għadek tal-life, ej. Għadni żgħir. U manka Josephine tal-life. Għadni żgħir. Għala kif daħlitlu x-xogħol Josephine. Josephine, għata attenta dak is-sinkjati. Għax taħli l-mu. L-expensive. L-moli, għolla, għandek raġu. Għakke, bravo bis-sekina, kif taqta. Għara naqra. Glammen. Xej, su muxej muxej għara hub? Machine. Mafir. Da xoħol, jub. Għasima għatta għek. Number għom jien n-nis li għatta u fuq id-għom, jien għatta fil-li għasnaf. Ma naqas jena, ma nafxan. Ma daġa hopp. Ma daġa hopp. Ma daġa hopp. Ma daġa hopp. Ma daġa Għaset ħares. Għanda najf skills tal-ġen. Dik is-sikina ġabita maħħa. Is-sikina tiegħek, tajba ħafna. Kollox tagħna hawnhekk darba. Nofsija mal-art għaddej. Mal-ajr, eh? Jien nixilkom intkom kieku f'nofsija s-sajr. Il-management kollox. Fi-kwarta mżajja ebda. Fi-kwarta. U mela, għax kollox tal-friża? Ismani, però... Namel il-torti. Għaw dil-conception għaw. Li għaw oġġet tal-friza għu għazin. Le, għabba ma konċ nuzaħ. Ija prove in fact li ħaxix tal-friza għu għaktar healthy minn ħaxix frisk. Il-verita għabba ma konċ nuzaħ. Ma najk li ġiet healthy ma l-nutrition il-veli. Għax meta ħaxix ikun frisk. U il-ħaxix kull sekonda li taħ, ġem jitlef il-vitamini tijaw. Meta l-ħaxix ikun frizzat, iżom kollox mill-ewel. Il-ħaxix friżat ikun iktar fih nutrition il-verita. Jien nipreferi l-friż. Le, qed ngħid tajbin, imma l-ġesta li jkun basal ta' friża ma tfissirx li jkun ħażin. Eżempju jiena jista' jkun ħadd jgħid li jrid, jiena brokkoli tal-friża nippreferihom. Le, jiena piżelli tal-friża nħobb biss. Anke piżelli tajbin. Jiena piżelli tal-friża, jien tal-friża xejn ma nħobb. Ma imma lil għu tużaw biex imma nużax tkun familja kbira bil forsi tuża. Ma inti ipotrieta mela. Imma ħaxix. Tal-friża ma nużax. Frisk li ħaxix nużax. Il-frisk the best. U bħalissa xed tagħmel taqli l-affarijiet? Naqli l-affarijiet il-basal u Ma ħassajjarhom is-sejja u ħassajja kollox f'daqqa? Le, qed issajjarhom daw tissajjarhom qabel. Qabel ma wadda bl-qarnita, fim tlow tissajjar lihom. Ma taf li m'għandekx naru, taf li mitfi. Mitfi? Mitfi. Intu mitfili. Għalik qed ngħidlek tajjeb. Hekk allura. Okej. Baqalek alright? Xajsa. Żgur. Inti alright? Ta, apparti li... Kif sejjer, Kurt? Baqa Baqa miċawl? Baqa miċawl, għadaj. Apparti li għenaxilin għazu bajja bis-sikkina. Xabilt? Għenaxilin għazu bajja. Naski kien jaqtaw ħafna, grazzi li kħetxu leja. Zajt su bajk, dija. Kien fejna l-inġeri. Maċan na inġeri on set. On call. I'm a certified first aider. Nkulissa, tina għazu bajk, please. Uħorġu li jek. Ċala, si vibrate jax. Ċala. Xinu slow il-first aider. Kini għaqqa jizvina. Alright. Digi. Pada għal 18 minuta. Tifissa, il-ros ħatalli, inti? Mela. Għorret, mux ħatamlu għorret. So, inti bħala stew ħatamlilna? Eħe, dak bħat iżajjem tamel il-ros, u tamel bit-toqba timna il-ġafja, u dawra mejl. Eħe, bek, għala il-li kifuħi għate. Il-qarnita kifu jina. Tit niftaħlek il-landa l-oħra, u għahda bizzajja. U għandek xie teknika speċali kif ħatamel il-ros? Jow tal-li normali. Na liħ u naqqal ġafiħ. Kari? Bit-tolija. Ok, ta. Sipru b-tarf. Kurt u Josephine, wasal il-ħin għal-fliex ken misterjużi.
Intom ċidu tazlu fliċku minn daw. U jow ħati bilaw kanna, jow kella. Tistaw tkomplu s-sajru fil-fċidu. Tibdajin Josephine. Tibdajina. Għazel fliċku wieħed, it-tini wieħed. Ejwa, dak. Mela, għaw. Issa taqra l-inti ximara t-naqra. U Kurt, għazel. Tannofs. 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 Ġejta. Nekki wieħed mill-ingredienti principali. Neħmin dawġi. ċit neħki wet mill-ħames ingredienti li għazil tilda. Nista neħida. Neħid tazam, daħ ma tistax tużaħ, mela. Iġi bratar tazam, sport. Memx tamen. Mela Kurt, niftaħu l-ekkin u koll. Iġi bratar tazam. Tista tkompli s-sajjar bil-kwit. Iġi firri lista. Iġi tek tajba. Ok? Pero l-issajjar qoddim kamera, diffiċ li ħafna iktar mill-issajjar waħdek. 12 minuta. Issa biħtija u issa, għax bl-salsa ħajde il-koluri, fimt? Għax bil-salsa tatt il-koluri kolla. Maġġitek tajna, għasset l-ross ħaj, ħaj, għalilek. Mala, mala. Balajra għamil tal-krast imma. Ha? Balajra għamil tal-krast. Dan il-season issa li għanna kolla home cooks, ma nixja fiħed id-darba. Le, kullħat. Aħjarek, ta' even playing field. Biex kullħat ikun fuq l-eżat l-istess. U tiskanta għala volja kunu nissi sajru d-dar, il-passjoni li kollom inkredibli, jo? Ċikultanti kunu ktajin għalaw minn xef. Vera. Ġilin taħma, jessi għalmuni. Eżempju, kif rajt il-Josephine tqatta l-lum għadna għatma rajt jie. Dikka, dikka skella li tqatta fuq li dej. Illa l-lu, jima nesċilix. Eżempju, d-dar jina id-dar għalmi l-affari jid kolli s-fustin knuza. Nħalli, ma nħalli ħat li sajja li jim. Għaxi ma nikol ma nħat. U għet naddaf. Josephine, tisix ti tamek let platti, all right? Naddafu, hiju. Ma s-sapan dan kalt uż-żana, jim. Le, ma l-platti jum. Tinsew xie ġu tamlu plat kull wieħed, ġu tlet platti. Tlet platti li d-namlu li ġifiri. Mela, għalek għattilkom? Tlet platti li tamlu. San kollu l-bejt li ta' jinti jeku. Ok. Għala, ġara. Kont l-pjana l-plat wieħed jien. Inti t-tejlu, ma sajjar, għaruf? Le, le, wahda. Wahda, sama bejt li ta' kena bil tej kull wieħed. Le, ma għabat bħala għarni. Għaxħi għabba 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 Jena port l-inżajn ma jdejaqniċi, tifiri. Għas jena. Relax. Bli għandek tista tagħmel l-platti. Ejja forsi wet minnkom se jkun safra lej Londra grazzi lill-Corinthia Group. Għandna ħafna rivali xi ntreppu, vouchers minn din il-house, Hover 16. Seba' minuti. Isma' seba' minuti ħafna fiċċina, għax bi tinkwetawx. Jiftit narun, ħafna. Ma fl-kell, seba minuti ħafna. Kert, ma rix nindaħallek, ma tinsix li jek għandek inqasin, ibdel il-pjano, ta' miex pjure, jew ekku. Jena, minna li għalli namel plat u jħet iġifieri, mux kunem tasting minnu, għallora, preparajt bil-żejt biex namel portion wieħed. Infatti anka l-lem sajjert nofsa, nofs liħor ma sajjert uċu, ġifiri għaxet mustadak. Pero mbagħad ċekin daqsi l-portion, ċentrajt iktar il-plat. U bdejt ngħidu ta' ċita sur, ta' tiskas il-kamera, ibqaddej, fimt? Biex ma tagħtix każ, naddaf tistajja fimt, biex ma tagħtix każ il-kamera. Qed ħossu l-pressure bħalissa. Ħajġi għalhan jara fi xedin. Ħan investiga ftit jien. Patata, karotti.
Mela, daw, ħajt l-qum. Xtaħseq għal-għan? Ma' nixlieta? Le, taf xaħmel, fe' kasaq samma minn nofs. Waħda minnom, għandek lieta. Għalli, għadaj dja. Xtaħseq? Għandu l-patata, tjemel l-karit fjuri, għandu l-ħaru flesset, t-jeressja. Il-fjera naħseb jena. Għandu 5 minuti u nofs. Għandu 5 minuti, kull ma' għurri tjemel jiblendi għal-fjuri, kull lest. Stick to your plate, sirbi. U li t-jiplate jaw. U jiġijaw. U jiġijaw. U jiġijaw. U jiġijaw. U jiġijaw. U jiġijaw. Lesta Josephine. Nistan xom. Xom. Għana d-dimena. Għana. Da, ta' vera. Għala Maltija. Għarrosim sa' jarg li zejja. Top. Madonna. Ta' sa' jarg tfaw. Jina li jadunej. Jina s-sotu sa' jgħu meħu mitfaw mija. Għana meħu mitfaw mija. Għana meħu mitfaw mija. Għana meħu mitfaw mija. Totalment differenti, għaj, veri u għet għet jgħamil plat ta' restaurant, u l-oħra għet jgħamil ta' ħagħa, iżjed, eżat. Eżat. Riħa impressionanti. Kalma, King. You can do it. Balkon minuta uno. Seconds to go, guys. Titti ġuwa għek bil-platti. Titti ġuwa għek bil-platti. Tippanikjaw xuwejjaw bil-mod bil-platti. Proset. Thank you. Mi għalija hi. Thank you. U challenge t-spiċċawn. Well done. T-spiċċawn l-edat, t-proset. Proset, ma kienix faċli, kien diffiċli ħafna f'nofsija. Mela sal il-kontestanti jistaw joħorġu u aħna t-tuna 5 minuti biex ndun, diskutu bejnietna. Just tmorru backstage. All right, Kurt. Proset. Stressi għajtu? Well done. Proset. Thank you. Nice people, eh? Yeah. Oh, top. How the fish can do it. Yes, it's almost high level. Mela ħanibdew nduqu l-platt ta' Kurt, il-platt tal-ħaruf. X'idrilkom, x'taħsibu? Jiena ħanitkellem fuq l-ambizzjoni, naħseb li huwa xef ambizzjuż u pruva jagħmel platt kwajt of a high standard. Nofsija. Credit is due. Nofsija jidher. Hekk pulit. Il-platt eħel presentation pulita. I mean, mhux. Kieku għedin ġo restoran differenti. Kieku għedin ġo restoran, tifem, il-puri jirrit ikun smooth. Muxek, il-krast tal-da, I mean. Kif ni muqtu għal, ħarru, fem, ħafna fajt. Imma, maħħa. Maħħa, potenzjal. Let's dig in. Mala, ħanibda bil-ħarru. Ok. Onestament, il-ħarru fim sajr eżat, eja. Naħsefi. Il-ħarru tajba ħafna. Tajba. Il-patata tajba u kolli, msajra, mish, under. Il-purre tal-karotti x'dejr li kon. Jiena onestament il-purre ma ġabni xejn. Mogħġbok. Bla-toma u grain ħafna. Li ħassar ma bżonna qaswit. Ħala konsistenza mhux. Manka toma, bla-toma l-purre. U l-krast issa m'għamlek lej. Il-krast m'għandilix tajba, manka speċi minn il-herb krast, il-parsley titblendja. Mala. Mhux titfgħu. Hekk tifhem fil-fatt il-krast. Imma toma ħarġet imbagħad tal- Jiba ma mhijiex il-krast proprja. Jiena li sajjar rekhom flem. U ħareċ plat f'nofsija. U l-lem msajra eżatt, eh? Nniżillu l-kappel. L-lem msajra eżatt.
Wow, ek għanna l-platta Josephine. Għajda l-om, Daniel. Xtaħsbu? Le, FM, para presentation. Josephine hija mara ħelwa ħafna, mara tad-dar. U dan huwa Josephine fuq plattu. Aħna l-Maltin imdorin portions kbar u rikedha. Typical homemade Maltese homemade. L-ewwel problema hija r-ross, għax jidher illi għadu. Ir-ross naħseb għadu ma sarx. Għadu ma sarx. Aħ, tajjeb. Jiena nifqgħu. Jien taf x'ikun joqosni kieku madam, ġabon tal-ħak. Jiena kilu ħobż tal-Malti. Tajjeb, eh? Oh, da ġobni ħafna. Ħafna tajjeb. Anka għos, ma se dil-għadda. Diffiċli ħadkun tadi? Ħafna. Il-ross joħx forsi għamlet ftit, ma jdeja nix daqxej besek. Le, jisux komplajsir. Naħseb komplajsir u sak. Tajjeb. Imma il-ross iktar aħi dernej, ma sax tifem jisu mux titom u jibes. Le, ma tajjeb. Aħħol, u anka għatma ħattil għajni bittan ta' zejti. Ha, jina, tifqux bija, ma għalek għatmanna, we underestimate, Tefat kollu ġetaċi nekke, imma vera tajjeb. Le, jino ġob li s-toma vera ħarġe. Jek għandek take away box neħdu d-dak. Ma jħan iħlu kollu, s-sax inna. Mela għan nifqna. Għan it-nej tajbina, it-nej kienu plat tajbina illa. Għax prattim għandhom xie qasmu ġifiri. It-nej tajbina. It-nej kollu nikolon kollu nikolon kollu. Mela, ma naf l-studio għanna z-żewġ parteċipanti u d-dimna. Aħna diġa doqna l-ikel, imma sfortunatament wet minnkom se jiġi eliminat. U l-parteċipant li jħor se jgħaddi għal-fażi li jmiss. Mela, najdu l-om min se jgħaddi u min mux. Il-platti kienu tajbin, għetna jluma, vera kienet diffiċli, ħafna. U għaw taħt għanna l-platt li ħajġi eliminat. Ħajkun għanurukom. Ixri dan huwa l-platt ta' min maddix għattini fa'. Dan huwa l-platt li ħajkun eliminat. Alright? Sorry, eh? 3, 2, 1. Sorry, Josephine. Naqaxe, ħabja ġil-ħabja. Ġejt eliminat għanti. Ma jfistix li ma kienx tajje, għax kien għasel nizel ġifiri. Sfittjena nġildu, eh? Ismani, ħanajdu l-ek maraj. Mela, il-ross kien inkredibli. Kien tajjena koll, jena sa' kemm intom kontu għamek, kiena tħaltem wara hekk, ħadd il-platt u kiltu kollu. Jittijam li kien fih l-imħabba u l-passjoni tiegħek u tidel inti mara li tħobtejn in-nies u tħobb is-sajjer ħafna. Però l-unika problema kien li għal dal-programm kien naqa' sajra sempliċi. Tifhem kien tajjeb ħafna. Imma l-platt tiegħu kien fih iktar effort, għamel il-rek of lem bil-krast, bil-purè. Tiegħek kien inkredibbli l-platt, imma tiegħu kien naqa' sajra iktar. Pjaċir ħafna. Le, l-platt jiena kollu kirtu, promised. Pjaċir għalija esperjenza hekk. Jiena għalija li kert one sajra rek of lem. Msajra perfetta. Il-lem kien perfetta. Fil-ħin illi kellek. Kellek il-patata tajba wkoll, il-pogħat il-karotti meh. Emma... Disastro, kien. Għala execution ta' plat. Tajjeb ħafna, għazin siġ nofsi għabis. Li kellek naqa' żgħira li forsi fil-futur li kieku minnek neranġa l-krast. Għax il-herb krast ġeneralment ma jkunx hekk, qed tifhem l-aħjar xi mod tibblendja l-bread crumbs ma' t-tursin. Qed tifhem biex hu jiġi ħadran iktar. Tifhem? Taqta' s-subba jklinis. Nipprova x'naħseb żgħira. Fil-każ nispiċċa bla jkunu. U hija ħadd ma jitlaq minn hawn b'xejn. Żewġ vouchers grazzi lil Q-Mos Pizzeria u l-Harbor 16 ta' Marta Xlok. U għandkom prodotti biex taħslu l-platti grazzi lil Nelson. Thank you. Okay. Thank you. U grazzi ħafna sal-li kontu ħafna, pjaċir ħafna ma'kom. U sal-li għalkom minn jafna. Jiena naħdem il-bank ta' dem, nishtirkom tagħtu d-dem. Tiġu u minnu jiġi ħajjin il-ħadd ieħor biex nista' nkunu aħna hu. Importanti ħafna. Importanti ħafna. To be honest, kif bdew ġejjin l-affarijiet, leċitament ma stennejtux jiġifieri li ħankun daqshekk eċċitat u fl-aħħar mill-aħħar ġifieri bqajt sal-sekonda dak it-tip li sakemm ix-chefs kixfu l-platt litteralment kont ħnaqgħu l-art. Ma mhux biex nirbaħ jien biex nopjaċi. Fatti l-kelta kriala tirbaħ inti, d-verità. Mela, Kurt kien rebbiħ tal-kompetizzjoni tal-lum u għalhekk ħadd irġgħu ktaraw ħisajjar fit-tieni fażi ta' Gourmet Challenge.
Nixtieq ningrazja l-sponsors kollha, speċjalment lill-Corinthia Group, Magro Brothers, Petrolea, Tony and Guy u Evza Meat Garden Center. Għal iktar informazzjoni fuq il-programm, żuru s-sit tagħna gourmettoday.recipes jew sibuna fuq il-Facebook page tagħna Gourmet Challenge. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.